Il-Prim Ministru Joseph Muscat qed igawdi vantaġġ ta' 10.7% fuq il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Dan jirriżulta minn stħarriġ tal-programm Xarabank li għal darb'oħra konferma li n-nies għandha fiduċja assoluta fil-Prim Ministru u mexxej Laburista. Żvelat il-ġimgħa flaxija li stħarriġ sar f'nofs il-leġislatura, żmien meta kull gvern fid-dinja jkun l-inqas popolari. Madankollu l-poplu għaraf li minkejja ċertu nuqqasijiet il-gvern immexxi minn Joseph Muscat sarra fil-mandat tiegħu fi kwalità ta' ħajja aħjar għal kulħadd. Dan kien rifless fil-verdett tan-nies dwar l-ewwel 3 snin tal-gvern. B'aktar minn 44% b'fema pożittiva li stħarriġ juri li l-maġġoranza tal-Maltin u Lawċin huma sodisfatti bil-prestazzjoni tal-gvern. Fil-fatt kienu biss 27% li taw opinjoni negattiva. Bekk jirriżulta li 17% aktar huma kuntenti bil-bidla fid-direzzjoni li ġab dan il-gvern. Fuq kollox fl-istħarriġ jispikka distak ta' kważi 11% bejn Joseph Muscat u Simon Busuttil. B'dan tal-aħħar imexxi kampanja aggressiva kontra l-gvern ta' Joseph Muscat kienu biss 30% li lesti jafdaw il-pajjiż fidejn Busuttil. Al kontrarju, 40.7% iridu li Joseph Muscat jibqa' imexxi il-pajjiż il-qoddim. Bekk kif ħareġ konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa fejn il-Prim Ministru fakkar il-kisbiet tal-Gvern f'mixja ta' progress u ġustizzja soċjali, il-poplu konvint li b'Joseph Muscat fit-tmun Malta verament tista' tkun l-aqwa fl-Ewropa. U b'din l-istess konvinzjoni l-istħarriġ ta' Xarabank jikkonferma li jekk issir elezzjoni għada ikun il-Prim Ministru Joseph Muscat li jerġa' jitla' t-taraġġ ta' Kastilja. Prim Ministru li lilhen mid-dibattiti politiċi għandu 2.5 snin qudiemu biex ikompli jmexxi l-pajjiżna lejn il-quċċata Ewropea. Jaħseb x'jaħseb Simon Busuttil li qed jipprova imur u nnifsu in election mode jagħmel hu. L-elezzjoni jekk irid imur election mode imur kemm irid. Jien bħalissa qiegħed in governing mode illi mmexxi dan il-pajjiż. Election mode immur sentejn u nofs oħra meta tiġi l-elezzjoni ġenerali u mbagħad hemmhekk li l-poplu mmur qudiemu u ngħidlu dan li għamilt meta ħadd ieħor kien in election mode in governing mode